Second shutdown. Jalqu il-ħwienet. Għandha tissejjaħ emerġenza nazzjonali. Shops closed. Il-pajjiż qam għal jum ġdid b'dawn it-titli fil-ġurnali lokali. Bil-każi ġodda ta' COVID-19 fl-aħħar 24 siegħa joddu 283. U bil-Prim Ministru jerġa' jistqarr li dalwaqt immorru għan-normalità. Kemm jista' jkun malajr immorru għan-normalità. Bejn l-erba' u l-ħamis, sfortunatament, tilfu ħajthom 4 persuni kawża ta' din il-pandemija, 3 irġiel ta' 60, 72 u 79 sena u mara ta' 80 sena. Il-vittmi kienu rikoverati fl-isptar Mater Dei, dan ifisser illi il-vittmi totali tal-virus f'pajjiżna jammontaw għal 341. Il-każi attivi issa huma ta' 3123 fil-waqt li sal-erba' it-total ta' persuni li ħadu t-tieni doża jammontaw għal 36,246. Dak li tħabbar din il-ġimgħa issa reġgħu ingħalqu l-ħwienet kollha mhux essenzjali, l-iswali taċ-ċinema, il-gyms, il-hairdressers u numru ta' negozji oħrajn. L-iskejjel flimkien ma' childcare centers ser jingħalqu minn nhar it-tnejn. Naf il-waqt li l-ivvjaġġar lejn Għawdex ser ikun limitat biss għal moviment essenzjali u għal min għandu proprjetà. Fil-waqt li l-limitu ta' gruppi ta' ġemgħa nies ser kun qed jinżel minn 6 għal 4. Ġie mħabbar ukoll li mis-Sibt se jitwaqqfu numru ta' operazzjonijiet deskritti bħala mhux urġenti bil-għan li l-istaff mediku jagħtu s-servizz tagħhom lil pazjenti infetti bil-COVID-19. Tassib anke dwar is-sitwazzjoni fil-binja tal-qorti bil-avukati jħabbru li b'effett mis-Sibt mhux ser jitlu għas-seduti bħala prekawzjoni u biex jipproteġu s-saħħa tan-nies. Fi żviluppi oħra, il-Prim Ministru Roberta Bela kif ukoll il-Ministru Chris Fern maċċettawx stedina li saret ilhom sabiex jiġu intervistati fuq il-programm tax-xandir tal-Istat l-erba' fost il-ġimgħa.